Il-finanzi tal-pajjiż se jibqgħu jitnaqru u dan jirrifletti n-nefqa pubblika li dejjem qed tikber. Dan tgħidu l-Kummissjoni Ewropea fl-Spring Economic Forecast fit-tbassir tagħha għal pajjiżna għas-sena d-dieħla. Dan ir-rapport jagħmel tbassir dwar il-qagħda ekonomika f'pajjiżna u fost l-oħrajn jindika żewġ xejriet importanti u inkwetanti. L-ewwel li tkabbir fil-GDP se jkompli jiġkien, f'xejra ta' tnaqqis li ilha tippersisti sa mill-2017. Dan meta r-rapport jindika tkabbir fil-GDP ta' 5.5% fil-waqt li jbassar tnaqqis għal 4.8% għas-sena d-dieħla. It-tieni hija żieda fl-inflazzjoni, ukoll xejra li ilha żżid il-piż fuq il-konsumaturi Maltin għal dawn l-aħħar 3 snin u li tidher li se tkompli tkun riflessa is-sena d-dieħla wkoll. Intant minkejja l-Gvern qed jgħid li m'hawnx qatt dan ir-rapport juri wkoll li sa mill-2017 il-qatt reġa' beda tiela bil-mod kull sena, bżieda wkoll għas-sena d-dieħla. Ir-rapport ikompli jgħid li żieda fl-ekonomija ta' Malta hi riżultat tal-infiq domestiku, jiġifieri riżultat ta' żieda fil-konsum minħabba żieda fil-popolazzjoni. Madankollu r-rapport qed ibassar tnaqqis fit-tkabbir ekonomiku u żieda fl-inflazzjoni fi żmien li ġej. Ir-rapport jgħid li tnaqqis fis-surplus se jseħħ minħabba żieda fl-infiq pubbliku, infiq li kull ma jmur qed jibqa' jikber. Fil-fatt l-aħħar ċifri tal-NSO diġà jindikaw li l-pajjiż reġa' daħal f'deficit. L-Spring Forecast huwa indikazzjoni ċarissima li dan il-Gvern ma kellu ebda viżjoni ta' investiment fit-tul għal pajjiżna u kien biss kapaċi jsostni l-ekonomija ta' Malta billi jżid il-popolazzjoni u jbieħ il-passaporti. Intant ir-reazzjoni tal-Gvern għar-rapport kienet waħda selettiva għall-aħħar. Jgħid li se jkun hemm tkabbir, imma ma jgħidx li dat tkabbir ilu nieżel 3 snin. Jitkellem dwar l-impjiegi, imma ma jitkellimx dwar l-eluf ta' barranin li ġab biex jaħdmu fix-xemx. Jgħid li hawn tkabbir, imma ma jkwotax il-parti fejn ir-rapport jitkellem dwar l-inflazzjoni. Jgħid li għandna ekonomija b'saħħitha, imma ma jgħidx dak li jindika ċar ir-rapport, jiġifieri li l-ekonomija qed iżżomm biss bl-influss tal-barranin u bil-bejħ taċ-ċittadinanza.